Is-sibt filgħodu sar l-aċċess f'numru ta' postijiet brabta mad-delitt ta' Brendan Paċ il-Galalli li kien seħħ nhar it-2 ta' April tal-2017 fi triq Giovanni Barbara fil-Ħamrun. L-avukati u l-imħallef flimkien mal-akkużati u l-ġurati waslu l-ewwel fi triq is-Serkin fil-Marsa fejn allegatament beda argument. Sussegwentament marruf tal-Pjetà fejn l-akkużati remew iż-żewġ skiken li ntużaw biex taw 5 daqqiet lil Brendan Paċ fi sprall. Wara l-ġurija marru fuq il-post tad-delitt fejn setgħu jinnutaw id-dinamika tal-każ u biex ikunu jistgħu jagħmlu d-deċiżjoni informata. Dan hekk kif nhar it-tnejn li għadda quddiem l-imħallef Consuelo Xeri Herrera beda l-ġuri brabta ma' dan l-istess delitt. Huma Joseph Grech ta' 61 sena u ibnu Kert ta' 31 sena magħruf bħala Nemes qed jaffaċċjaw 7 akkużi kontrihom dwar il-qtil ta' Brendan Paċ li kien magħruf bħala l-Galalli, inkluż teddid u pussess ta' armi. Il-vittma kien inqatel f'appartament waqt allegatament argument ma' Kert Grech wara li s-sieħba tiegħu kienet qed tiġġieled mal-akkużat fuq it-tifel komuni li għandhom. Meta waslu fuq il-post, il-pulizija kienu sabu lil Brendan Paċ f'għadira demm.